It-Times irrapportati li l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borċolivier qed jokkupa illegalment proprjetà fil-belt. Fit-Times intqal li dan ħareġ minn rapport ta' awditjar intern tal-Awtorità tal-Artijiet. It-Times qalet li l-avukat Borċolivier u martu marru joqogħdu fi proprjetà fit-triq li fran il-belt wara li qraba tal-koppja li l-proprjetà kwistjoni kienet mikrija lilhom mietu. Borċolivier qatt ma kien irritorna ċwievet ta' din id-dar tal-gvern minkejja li qabel kien qal li kien se jkun qed jagħmel dan. It-Times irrapportat dwar sensiela ta' korrespondenza bejn l-eks segretarju ġenerali nazzjonalista ta' żmien Gonzi PN u l-Awtorità tal-Artijiet. Mat-Times, Borċolivier illi mhux darba jew tnejn der f'dawk li jorganizzaw tar-Repubblika u l-Occupy Justice jitħambaq fuq is-saltna tad-dritt u l-governanza qal li l-kwistjoni hija waħda legali. Madankollu it-Times qalet li r-rapport tal-Awtorità tal-Artijiet juri li Paolo Borċolivier okkupa dar għal snin sħaħ mingħajr ma għandu titlu legali għaliha.